Esperjenza tal-waħx li tkun akkużat ta' xi ħaġa li m'għamilx u sospiż għal snin minn xogħolok għal xejn. Din l-opinjoni tal-President tal-Union Maltija l-allima Kevin Bonello wara każ ieħor ta' edukatriċi li tellet il-qorti u wara 4 snin instab li l-akkużi kontrija ma kinux minnhom. Fil-fema tiegħi dan il-każ ma kienx hemm biżżejjed background work qabel ma ġie imressaq il-qorti. Jiena kont nistenna u naħseb ħafna nies bħali li qabel ma tressaq il-qorti mista saret investigazzjoni forsi iktar fil-fond milli forsi setat saret. Tanqas fid-der jidher illi kien hemm ċertu għaġla. Meta edukatur fiċ-ċivil jaffaċċja akkużi anke mhux relatati mal-ħidma tiegħu, ġeneralment jiġi sospiż sakemm jinqata' l-każ. Ġara hekk fil-każ tal-LSA Fawdex u anke fil-każ tal-membru tal-mużew li bħala assistent surmas ta' skola issospenda lilu nnifsu. Ovvjament il-fatt li inti dak li inti kwalifikat u trenjat fih u dak li inti applikajt inti allura inti tħobb tagħmlu ma tistax tagħmlu. Sa dan it-tant jekk ma jinstablux xogħol alternattiv, l-edukatur jitħallas nofs paga sakemm jinqata' l-każ. Każi li ġieli ħadu anke 5 jew 6 snin. Mbagħad once illi inti tilqata' l-każ jekk tinstab li mhux ħati, terġa' tieħu kollox backdate, ġi dak kollu li tliftet u ulek, imma inti sa tant 6 snin b'nofs paga. Bonello iddeskriva dan bħala martirju għall-edukatur għaliex psikoloġikament il-persuna titkisser u dan ikollu effett fuq saħħitha u saħħit il-familja. Tara n-nies jitkissru quddiemek, ġifieri persuna tiddeterjora. U ħafna drabi saret tkun irreversibbli għax inti mbagħad once li inti iddaħħal ċertu ħalli ngħidu hekk sara psikoloġika, it's very difficult to recover. Bonello nnota li wara dawn il-każi daħlu f'diskussjonijiet ma' diversi awtoritajiet biex ikunu iċċarati l-proċeduri li jittieħdu f'każi bħal dawn. Ngħid mill-injoranza tiegħi tas-servizz tal-pulizija illi f'dal każ il-proċeduri li suppost imxew bihom ma ġewx segwiti kif suppost ħa. Tenna li l-fatt li persuna jkollha jsimha mxandar waqt il-proċeduri ma jgħinx. Apparti li permezz tal-internet u l-medja soċjali in-nies tgħaddi l-ġudizzji u l-akkużi tagħha mingħajr ma tkun midħla tal-każ.